Fil-katekezi tagħna llum eżisti waqt li ħankomplu nirriflettu fuq littra li l-Beatu Giovanni Paolo II kien tagħna fil-bidu tal-millenju l-ġdid li propju ġib dan l-istess isem, Novo Millennio Ineunte fil-bidu ta' millenju ġdid. Illum se nirriflettu fuq il-paragrafu 30 ta' din littra. L-aħħar darba rajna illi l-ċentralità ta' dik li hija l-missjoni tal-Knisja, l-evanġelizzazzjoni, illi nsiru nafu, nħobbu, naqdu l-mulejtana sina Ġesu Kristu. Issa ħanibdew dak illi il-Papa Giovanni Paolo II kellu f'qalbu għall-Knisja x'għandha tkun il-missjoni tagħha. L-ewwel ħaġa li il-Papa Giovanni Paolo II, l-ewwel ħaġa eżisti, nixtieq nagħmel enfasi fuq din, li kellu f'moħħu x'inhu l-għan tal-missjoni kollha tal-Knisja hija din. Se naqra eżattament il-Papa x'jikteb. L-ewwel nett irrid ngħid bla tlaqliq. L-inizjattivi pastorali kollha għandhom jimmiraw lejn il-dusija. Eżistijaj din da fil-qalba, il-Papa qed jgħidilna Giovanni Paolo II illi il-ħidma pastorali tagħna mela kull ma tagħmel il-Knisja għandu jwassal biex in-nies isiru qaddisin. Il-qdusija hija l-għan ta' dak kollu li aħna nagħmlu fil-Knisja. U l-Papa jgħidilna hija t-tama tiegħi li fost dawk li ħadu sehem fil-ġoblow ħafna kienu dawk li ħadu l-ġid minn din il-grazzja biex huma jafu tajjeb illi jridu jsiru qaddisin. Issa li l-ġoblow għadda nerġu lura triq tas-soltu iżda perżważi li huwa dmir pastorali urġenti dak li nisħu fuq il-qdusija. Dmir pastorali urġenti, jgħidilna l-Papa Giovanni Paolo II, li rridu nisħu fuq il-qdusija. U din eżistijaj mhijiex ċajta. Mhijiex ċajta għaliex aħna jista' jkun illi il-livell tal-ħajja spiritwali tagħna l-insara jista' jkun li sforz it-taqbid kollu li għaddejjem minnu f'soċjetà li mhux dejjem misranija, valuri li mhux dejjem insara, konflitt ta' idejat li ma jaqblux ma' Ġesu mal-Vanġelu, l-istili ta' ħajja li huma tant maġla u aljenati minn Kristu u mill-kelma tiegħu. Jista' jkun eżisti li aħna baxxejna il-livell tal-ħajja nisranija u l-qdusija allura tfajnija għal xi wħud illi forsi naraw għal-bot minna għal xi nies li hija monopolju tagħhom fis-sens li għaliex għandhom xi doni partikolari, għaliex qegħdin f'xi pożizzjoni partikolari fil-Knisja, le eżisti. Il-qdusija hija s-sejħa ta' kull nisrani. Li nkunu qaddisin ifisser li nkunu nsara normali. Li ma nkunux qaddisin jiġifieri għadna insara illi hija proċess biex nitqadsu, però rridu nqisu illi l-qdusija hija normalità tagħna. Dak li aħna normalment imsejħin għalih. Il-qdusija mhijiex il-privileġġ ta' xi ftit, imma hija l-grazzja ta' Alla mogħtija l-ħafna meta aħna narfu nikkollaboraw magħha. U allura għandna żewġ affarijiet l-ewwel irridu nistaqsu quddiem għajnejna. L-ewwel waħda hija l-aġenti pastorali, s-saċerdoti, katekisti, daw kollha li huma impenjati biex jevanġelizzaw. Ġenwinament fil-qalb tagħna l-għan tagħna huwa li n-nies isiru qaddisin, mhux li jsiru bnedmin ftit aħjar milli huma ta'. Mhux li nsolvu l-problemi tan-nies, mhux li nevitaw kull tbatija immaġinabbli fil-ħajja tal-bniedem. Dik mhix il-missjoni tal-Knisja. Il-missjoni tal-Knisja li tgħin il-bniedem isir qaddis. U din irridu nistaqsuha aħna lkoll kemm aħna. Li l-Knisja u Ġesu tagħna din il-missjoni biex nevanġelizzaw. Qiegħda ċara illi aħna rridu ngħinu n-nies isiru qaddisin. L-inizjattivi tagħna pastorali mhuwiex biex inżejnu l-knejjes tagħna,
Mhuwiex biex ngħidu kemm kellna knejjes mimlija bin-nies, mhux biex ngħidu kemm kellna festa tajba, mhux biex ngħidu għaliex aħna aħjar minn ħadd ieħor. Imma in-nies qegħdin jitqazzu. Irridu naraw eżistijej l-għan tagħna il-ħidmiet li aħna qegħdin nagħmlu qed jgħinu n-nies fil-verità jsiru qaddisin jew bil-maqlub. Ngħinu n-nies jaffermaw aktar lilhom infushom ix-xewqat tagħhom u mhux ir-ridet Alla f'ħajjithom. Għax jista' jkun li xi drabi anke bl-istess ħidmiet li ġieli jsiru f'ċerti oqsma fil-Knisja maħniex ngħinu n-nies isiru qaddisin, imma ngħinu n-nies ikunu dak li jridu jkunu huma li mhux bil-fors huwa dak li Alla jixtieq minnhom. U allura rridu nżommu dina ċara. L-operaturi pastorali titkun ċara quddiem għajnejna il-mulej sejħinna biex ngħinu n-nies isiru qaddisin. Min-naħa l-oħra rridu nistaqsu eżistijej il-komunità nisranija kollha għandna din ix-xewqa li nsiru qaddisin. Irridu nsiru qaddisin. Il-Papa Benedittu XVI eżistijej meta kien mar Kolon għal World Youth Day wara li sar Papa hekk kif kienet ppjanata minn Giovanni Paolo II, propju hemmhekk kien għamel diskors li żgħażagħ u kien qalilhom illi l-qaddisin biss jistgħu jibdlu l-Knisja u s-soċjetà. Eżistijej jekk aħna rridu bidla fis-soċjetà u bidla fil-Knisja fi żminijietna, il-bidla ma jagħmluhiex il-proġetti tagħna. Il-bidla jagħmilha l-Ispiritu Santu li jaħdem fil-qalb ta' nies qaddisa. Nies ta' Alla. Nies ta' Alla. Din hija s-sejħa profonda tagħna li nkunu nies ta' Alla qaddisa. Kif jgħidilna Pawlu fil-Efesin, qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Għax il-qdusija eżistija hija l-perfezzjoni tal-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. Il-qdusija hija rida tal-Alla lina jgħidilna it-Testament il-ġdid. Din ir-rida tal-Alla likom, il-qdusija tagħkom. Din hija r-rida tal-Alla likom, il-qdusija tagħkom. San Pawl fl-Ittra lir-Rumani fil-bidu tagħha jgħidilna imsejħin biex inkunu qaddisin. U l-kapitlu vers 7 imsejħin biex inkunu qaddisin. San Pietru jgħidilna kunu qaddisin bħalma qaddis huwa dak li sejħilkom. Jikkwota l-Levitiku kapitlu 19 vers 2. Is-sejħa l-qdusija eżistijej li Ġesu jagħtina anke b'mod ieħor meta jgħidilna kunu perfetti bħalmu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Dan l-istandard ta' qdusija li aħna l-kol għandna nixxenqu għalih. U dak li Ġesu jitlob minna eżistijej. Mela aħna l-insara rridu nixtiequ illi nkunu qaddisin, li nkunu nies ta' Alla, li nkunu ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Għalhekk ikompli jikteb Giovanni Paolo II jeħtieġ li nerġgħu niksbu t-tifsira sħiħa u prattika tal-kapitlu 5 tal-Kostituzzjoni Dogmatika dwar il-Knisja Lumen Gentium. Din Lumen Gentium eżistewa wieħed mid-dokumenti tal-Konċilju Vatikan II li jitratta dwar il-Knisja. U propju f'kapitlu 5 ta' dan id-dokument jitratta is-sejħa ta' kulħadd tal-qdusija. U l-Papa qiegħed jgħidilna Giovanni Pawlu ejjew nerġgħu naqbdu dal-kapitlu 5 u noħduh bis-serjetà fil-ħajja tagħna. Sow l-operaturi pastorali u sow il-bqija tal-komunità nisranija. Il-padri tal-konċilju, jikteb Giovanni Paolo II, jiġifieri il-dawk l-isfijiet li ħadu sem fil-Konċilju Vatikan II, saħħu ħafna fuq dan il-punt. Mhux biex jiżejnu t-talim dwar il-Knisja b'xi sura ta' kissja sabaħa spiritwali, iżda biex jagħtu lis-sejħa l-qdusija aspett intrinsiku u essenzjali tat-talim tagħhom dwar il-Knisja. Mela l-Papa qed jgħidilna eżisti li l-sejħa l-qdusija mhijiex biex nagħmlu xi ħaġa hekk sabiħa fit-talim dwar il-Knisja, biex it-talim tal-Knisja jkun sabiħ fl-tgħid u fl-tallem, le. Imma li xi essenzjali fil-ħajja tal-Knisja li aħna nkunu qaddisin.
Għaliex il-Knisja għalhekk teżisti biex aħna nsiru qaddisin nista' Alla biex aħna nitqazzu. Meta narfu mill-ġdid il-Knisja bħala misteru jew bħala poplu miġbur fl-imkien fl-għaqda tal-Missier Liben u l-Ispiritu Santu, ikompli Ġwanni Pawlu Tieni, ma naslux għall-għarfien mill-ġdid tal-qdusija tal-Knisja, għaliex tappartieni lil Kristu li minnu nnifsu l-qaddis tal-tliet darbiet. Tistqar li l-Knisja qaddisa jfisser turija bħala l-arusa ta' Kristu, li għalija Kristu tali l nnifsu biex qaddisa. Dan ir-rigal li jista' jissejjaħ ir-rigal oġġettiv tal-qdusija huwa moti lill-imam din kollha. Mela l-Papa eżistijej qed ifakkarna hawnhekk mill-ewwel illi iċ-ċentralità tal-ħajja tal-qdusija ma tiġix l-ewwel qabel kollox minx nagħmlu aħna mill-azzjonijiet tagħna. Mela l-mistoqsija mhijiex jien xirrid nagħmel biex insir qaddis għax int ma tistax issir qaddis, Alla jista' jqazzek. Id-don tal-qdusija l-ewwel qabel kollox huwa don ta' Alla nnifsu lill-bniedem għax Kristu biss hu l-qaddis. Alla biss hu l-qaddis. Mela l-Papa qed jenfasizza l-qdusija tiġi minn Alla. Però hemm bżonn il-kollaborazzjoni tagħna ma' din il-grazzja. U għalhekk Ġwanni Pawlu Tieni kompli jikteb. Imma dan ir-rigal isir ukoll dmir li jeħtieġ jagħti sura lil ħajja nisranija. Dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom. Diġà kwotajta ma jkwota l-Papa wkoll hawnhekk San Pawlo u Littra Tessalonikin kapitlu 4 vers 3. Huwa dmir li ma jorqodx biss lil xi wħud mill-insara. L-insara kollha ta' kull stat u ta' kull grad ta' ħajja huma msejħa l-milja tal-ħajja nisranija u l-perfezzjoni tal-imħabba. L-Papa tfakkarna li l-qdusija hija rigal minn Alla u dmir tagħna. Hija rigal u hija kisba. Mela hemm il-grazzja t'Alla imma hemm il-kollaborazzjoni umana tagħna sabiex aħna nirċievu dan id-don tal-qdusija u nitqazzu. U allura hawnhekk eżisti rridu nieħdu fuqna bir-responsabilità dan id-dmir li aħna nsiru qaddisin. Aħna ma jistax ikunu nsara u nieħdu sejħa l-qdusija lightly. Hekk. Huwa dmir. Saqsi lilek innifsek tħoss li inti għandek dan id-dmir. Qed taqdi dan id-dmir tiegħek bis-serjetà. Paragrafu 31 Ġwanni Pawlu Tieni ħajamel din l-osservazzjoni f'waqta u interessanti. Ma l-ewwel daqqatajn jista' jkun li ma tkunx tidher ħaġa prattika li wieħed iqis din il-verità elementari, jiġifieri s-sejħa qdusija, bħala l-bażi tal-pjanifikazzjoni pastorali li aħna għandna l-kol sem fiha fil-bidu dan il-millenju. Tista' dik il-qdusija tkun ippjanata? X'tifsira jista' jkollha qdusija fil-kuntest ta' pjan pastorali? Donnu l-Papa u hekk qed jilqa' diġà oġġezzjoni ta' min jgħidlu isma' ma aħna kif nistgħu nagħmlu pjan biex nies isiru qaddisin? Il-Papa qed jagħmel hawn din mistoqsija, aħna nistgħu nagħmlu pjan pastorali biex nies isiru qaddisin? Ma isimgħu ir-risposta ta' Ġwanni Pawlu Tieni. Li tqiegħed il-pjanifikazzjoni pastorali taħt ir-ras ta' qdusija tfisser tagħmel għażla li għandha l-konsegwenzi tagħha. Għażla li għandha l-konsegwenzi tagħha. Mela aħna jekk irridu naħdmu biex nisiru qaddisin, irridu nagħmlu għażliet fil-ħidma pastorali tagħna, mhux kollox tajjeb, mhux kollox jott, mhux dak kollu li konna nagħmlu jfisser għandna nibqgħu nagħmluh. U dan għandu l-konsegwenzi, mhux kulħadd jogħġbuh dawn l-affarijiet, però Knisja ma tix tibża mill-konsegwenzi u tagħmel l-għażliet adatti għaż-żminijiet tal-lum biex tgħin in-nies isiru qaddisin illum. Tħaddam fiha il-konvinzjoni li ġela darba l-mamudija ddaħħalna tas-sew fil-qdusija ta' Alla bit-twaħħid tagħna ma' Kristu u l-Ispirtu Santu li bdej fina, tkun kontradizzjoni li nikkuntentaw ruħna b'ħajja medjokri, betika mill-inqas u reliġjożità dgħajfa. Meta s-saċerdot jistaqsi l-katekumeni tridu tirċievu l-mamudija, ikun qiegħed jistaqsihom tridu ssiru qaddisin, ifisser li jkun qiegħed qudiemhom għażla radikali tal-pritka tal-muntanji. Kunu perfetti
ħalmu perfett missirkom li hu fis-smawiet. San Matteo kapitlu 5 vers 48. Ġwanni Pawluttini mela qed jgħidilna isma' il-pjanifikazzjoni tagħna l-qdusija nistgħu nagħmlu pjan iva biex insistu l-qaddisin, dan hu l-pjan tal-Magħmudija. Is-sejħa l-qdusija tibda mill-Magħmudija. Qed jgħidilna meta s-saċerdot jitlob jew il-minħa jitgħadmet fil-Magħmudija tal-kbar, jew il-ġenituri li jitolbu għal-Magħmudija l-uliedhom, qed jgħidulhom xi tridu jgħidu l-Magħmudija. Jiġifieri tridu ssiru qaddisin. Trid li jibnek bintek issir qaddisa. Meta l-ġenituri tagħna talbu l-Magħmudija lina, talbu l-qdusija lina. U lura aħna rridu niskopru mill-ġdid eżisti l-Magħmudija tagħna u nifhmu li verament xewqa biex inkunu qaddisin. Alla jagħtina lilu nnifsu, jagħtina l-ispirtu tiegħu ġewwa fina fil-Magħmudija biex insiru qaddisin. Kif fisser tajjeb il-Konċilju Vatikan II, ikompli kteb Ġwanni Pawluttini, dan l-ideal ta' perfezzjoni m'għandniex nifhmu ħażin bħalli kieku kien xi ħaġa mhux tas-soltu li jista' jilħquha biss ftit eroj mhux komuni tal-qdusija. It-toroq tal-qdusija jvarjaw skont is-sejħa ta' kull individwu. Irrid nrotħal lil mulej li fis-snin li għaddew tan il-grazzja, ikompli jktab Ġwanni Pawluttini, ndikjara beati u qaddisin b'numru mdaqqas ta' nsara u fosthom ħafna lajċi li kisbu l-qdusija fiċ-ċirkustanzi l-aktar ordinarji tal-ħajja. Wasal iż-żmien li b'qalbi kollha nipproponi mill-ġdid lil kulħadd dan il-livell għoli ta' ħajja nisranija ordinarja. Il-ħajja s-sieħa tal-komunità u tal-familji nsara jeħtieġ timxi f'din it-triq. Immija wkoll ħaġa ċara li t-toroq tal-qdusija huma personali u jitolbu taħriġ ġenwin fil-qdusija li jkun jaqbel mal-ħtiġijiet tal-persuni. Dan it-taħriġ jaqqad fl-imkien il-mezzi mogħtija l kull nisrani mas-suliet tradizzjonali ta' għajnuna kemm l-individwi kif ukoll il-gruppi, kif ukoll mas-suliet aktar reċenti ta' solidarjetà li nsibu fil-għaqdiet u l-movimenti magħrufin fil-Knisja. Infissru ftit eżistijej dak li qed jgħidilna l-Papa tal-aħħar paragrafu li qed nikkummenta llum. Qed jgħidilna illi dis-sejħa qdusija mhijiex għal xi eroj mhux komuni. Mela rridu nifhmuha b'mod tajjeb. Hija għal kulħadd. Imbagħad jgħidilna t-toroq tal-qdusija jvarjaw skont is-sejħa ta' kull individwu. San Franġis de Sales eżistijej. Fil-ktieb tiegħu Introduzzjoni għal ħajja devota jagħmilha ħafna enfasi li mhux kulħadd isir qaddis bl-istess mod. Il-miżżewġin iridu jsiru qaddisin miż-żewġin bil-ħajja ta' żwieġ, bil-ħajja tal-familja, bil-ħajja tax-xogħol. Reliġjużi jsiru qaddisin bil-ħajja tal-komunità u bil-ħajja tal-voti tal-faqar kasita u ubedjenza. Is-saċerdoti jsiru qaddisin bit-tħaddim tal-ministeru saċerdotali. Kulħadd isir qaddis skont l-istat tal-ħajja tiegħu eżisti. Il-qdusija tal-miżżewġin mhijiex bħal tar-reliġjużi u tar-reliġjużi mhijiex bħal tas-saċerdoti u tas-saċerdoti mhijiex bħal tal-miżżewġin. Kull triq fil-ħajja għandha triq tal-qdusija. Ġwanni Pawluttini għalhekk irid jagħmel qaddisin li huma fl-isports, qaddisin li huma fil-midja, qaddisin li huma fil-politika, qaddisin li huma fil-mediċina, qaddisin li huma fl-arti, qaddisin li huma miż-żewġin, qaddisin li huma żgħażagħ, qaddisin li huma tfal, qaddisin li huma adulti, qaddisin li huma anzjani, irid kull qaddisin li huma sfijiet, papijiet, saċerdoti, f'kull faxxa tal-ħajja nistgħu nsiru qaddis eżistijej. Importanti li aħna anka meta l-Knisja, ma speċjali Ġwanni Pawluttini ddikjaraw tant qaddisin fil-Knisja, rridu jagħtuhomna l-ewwel ħaġa meta l-Papa Ġwanni Pawluttini qalulu ma għaliex tagħmel daqshekk qaddisin inti? Għalhom perché ci sono. Għax jeżistu. Il-Knisja ma tivvintax il-qaddisin u ma tagħmilx qaddisin, il-Knisja tiddikjara li xi ħadd huwa qaddis. Ma tagħmel il-ħadd qaddis, tiddikjarah qaddis. Ma Ġwanni Pawluttini rrid jenfasizza d-dikjarazzjoni tal-qdusija minn naħa tal-Knisja
biex aħna l-insara fi żminietna jkollna modelli li xiex inħarsu u jkollna interċessuri tagħna fis-sema. Di knisja tinfetaħ għat-tal tagħhom. U din ta' kuraġġ kbir eżistiel, kol kemm aħna ta' kuraġġ kbir. Anka f'din il-mixja l-qdusija tajjeb li ma nagħtux fil-ġemp il-qaddisin rikonoxxuti mill-Knisja f'Malta, San George Breka, il-Beatu Nazzi Falzoni, il-Beata Adriota Pisani. Però anka nies oħrajn il-Knisja f'Malta fħatitlhom il-kawża qdusija u anka fid-Djoċesi ta' Għawdex. Għandna numru ta' persuni oħrajn, Madre Marika del Pritkat, Monsignor Isidor tal-Ursulini, reċentament anka saċerdotawxi l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Marro Grek fetaħlu anka l-kawża ta' kanonizzazzjoni. Ejjew inħarsu eżistijej lejn dawn il-modelli ta' qdusija li l-Knisja anka toffrihomna bħala gwida ċara fil-ħajja tagħna. Anka qaddisin fil-ħajja tagħna kemm huwa importanti mu speċjali fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex. Meta sfortunatament il-qaddisin ma ħadnihomx fl-ispirtu awtentiku li l-Knisja tridna niċċelebrawhom. Sfortunatament il-festi jiżvijawna mill-qaddisin, jiżvijawna mit-taħriġ vera fil-qdusija. Saru folklor, saru kultura u l-element spirituali u reliġjuż naqas immens fih, ġifieri ngħidu x'ngħidu l-verità diki. Eżistijej, nibdu l-qaddisin kif trid il-Knisja li naqbduhom. Ma neljenawx lil nfusna bil-festi u naħsbu li b'daqshekk qegħdin nonnoraw il-Alla u l-qaddisin tiegħu maħniex. Imma rridu naraw dak li l-Papa Pawlu VI kien qal għall-Madonna il-vera devozzjoni hija limitazzjoni lejn Marija. Devozzjoni lejn Madonna hija limitazzjoni tal-Madonna. Hekk ukoll il-qaddisin, id-devozzjoni vera lihom hija limitazzjoni tagħhom. U speċjali limitazzjoni tagħhom f'dak li hija rida tal-Alla lihom, fl-imħabba lejn Ġesu, lejn Marija, lejn il-proxmu. Dan ifisser li ngħixu livell għoli ta' ħajja nisranija ordinarja. Qaddisin għexu livell għoli ta' ħajja nisranija ordinarja. Il-mirakli ma jagħmlunux qaddisin eżistijej. Il-qdusija da fl-imħabba fil-ħajja ta' kuljum. Li naqdu d-dmirijiet tagħna fl-imħabba, li nħobbu kif femet tajjeb ħafna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, inħobbu fis-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum. Ejjew eżistijej daw l-affarijiet niskopruhom mill-ġdid fil-mixja tagħna, fil-ħajja tagħna. Ejjew ma nibżawx inkunu knisja li tevanġelizza, jiġifieri li ssejjaħ in-nies għall-qdusija. Ma nibżawx eżistijej nollu l-livell ta' ħutna nsara. Ma nibżawx ninġabru fl-imkien biex nitqazzu fl-imkien. Ma nibżawx naqdu fl-imkien biex nitolbu fl-imkien. Ma nibżawx naqdu fl-imkien biex nevanġelizzaw fl-imkien u nħeġġu xulxin, insiru qaddisin. Niftakru dini ir-rida talla għalina, il-qdusija tagħna.